intkom il-bidla qattaw flimkien magħna il-ħbula tal-kontrolli tal-ftit fuq il-ħafna. Wessaw l-ambizzjonijiet tagħkom u ta' pajjiżna. Aħdmu flimkien mal-esperjenza tal-anzjani tagħna biex nerġgħu lura nibnu Malta li taħdem għal kulħadd. Widbu lil politiċi li ma jemnux fil-meritokrazija. Faslu flimkien magħna il-ġejjien li tridu tgħixu u flimkien magħna ejjew inwettqu l-bidla. Bidla li twellet Malta fejn kulħadd jista' jwettaq l-aspirazzjonijiet tiegħu u l-ħolm tiegħu. Malta li inti tista' terġa' taraf li hija l-art għażiża li welditek. Kien dan il-qofol tal-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħadd filgħodu kien qed jindirizza attività politika fin-Naxxar bit-tema bidla b'viżjoni. Bernard Grech qal li s-service qed juru li sfortunatament dan il-gvern iddiżinja Malta li m'għadix aktar attraenti fejn kien il-Partit Nazzjonalista li fetaħ beraħ il-bibien tal-edukazzjoni u wellet l-emkast u saħħaħa biex jagħtu opportunitajiet liż-żgħażagħ sabiex kulħadd jasal. Huwa qal li tħassib ta' diversi żgħażagħ huwa li n-nies qed jassu għax jafu lin-nies u mhux għax vera jaħdmu u jistinkaw. Intkom tridu tkunu l-bidla għax intom tafu x'mhuwiex jaħdem f'dan il-pajjiż. Intom tafu minn xiex intom għaddejjin. Intom tafu x'hemm bżonn isir aħjar f'ħajjitkom. Mela intom tridu tbidlu dak li mhux qiegħed jaħdem. Saħaq li l-Partit Laburista huwa partit tal-arja biħsieb li jaf kollox. Għalhekk huwa l-Partit Nazzjonalista li jrid jibqa' jkun realistiku għax min huwa onest u ġenwin jista' verament iħoss qed iħossu n-nies f'qalbhom u f'djarhom. Bernard Grech qal li l-Prim Ministru għamel diskors ta' satejn li fih ħares biss lura. Illum in-nies iridu jħarsu biss il qudiem, iridu lil xi ħadd li jistgħu jafdawh u mhux jitħaq bihom. Se nkunu l-oppożizzjoni tal-bira jekk Alla jrid. Jekk il-poplu Malti nibqgħu nikkomunikaw sew miegħu, jekk jibqgħu jindunaw nuruh x'hemm bżonn isir f'dal pajjiż, jekk nibqgħu nikkonvinċu, jekk aktar nies jażlu ir-realtà flok l-arja, jekk aktar nies jażlu it-tama flok il-frustrazzjoni, flok l-inkejja iva. Ma nibqgħux oppożizzjoni, imma nsiru il-gvern ta' għada kif huwa dmir tagħna li kuljum naħdmu biex nagħtu gvern ta' għada lil dan il-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-gvern ta' kuljum qed iberba' il-flus għalhekk wasal iż-żmien li jkollna gvern li huwa bil-għaqal fejn il-politiċi jużaw il-flus għal aħjar ġid tal-pajjiż. Bernard Grech qal li dan il-pajjiż għandu bżonn bidla f'viżjoni, ambjent fejn it-tfal tagħna jistgħu jikbru, pajjiż li jkun sabiħ kemm minn barra kif ukoll minn ġewwa, pajjiż li jkollu ġustizzja fiqrati u tingħata iktar importanza lil valuri. Bernard Grech qal li gvern Laburista ma ħoloq ebda settur ġdid li fil-beħ tal-passaporti u l-kuntratt mal-Vitals. Għażla waħda hija il-Partit Nazzjonalista, l-għażla waħda hija Malta, l-għażla waħda hija il-poplu Malti u Awċi. L-għażla waħda hija uliedna, iż-żgħażagħ tagħna, l-anzjani tagħna, il-ħaddiema tagħna, min jinvesti u min iħaddem. Għax jekk intkom ma tkunux għażiltu li jitneħħew dawn il-kuntratti, allura ma tkunux għażiltu lil dawn in-nies kollha. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qed jimbotta bidla bl-idejat, bidla f'viżjoni għal dak li qed titlobna Malta, dak li qed jitolbuna il-familji, iż-żgħażagħ, il-ħaddiema u l-pensjonanti. Bidla li se joffriha biss gvern ġdid nazzjonalista.